L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ma tridx taċċetta l-pjan ta' Rkupru u reżiljenza tal-Fondi Ewropej li jammonta għal 320 miljun euro. Fil-Parlament meta l-pjan kien qed jiġi diskuss il-Ħamis filgħodu, il-Kap tal-Oppożizzjoni maqdar il-pjan li l-Prim Ministru deskrivih bħala wieħed li se jissarra fi proġetti essenzjali għall-pajjiż u l-ħolqien ta' aktar impjieg. Quddiem dan il-pjan li l-Prim Ministru Malti negozja b'suċċess is-sena l-oħra f'summit intensiv bejn il-mexxejja Ewropej fejn Malta kisbet l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej fl-istorja. Bernard Grech sejjaħ il-pjan bħala froġa. U wara tiġu għandna u quddiem pajjiżna bil-froġa lesta. Wara l-imbagħad il-Gvern iddiskuta anke l-pjan mal-imsieħba soċjali fl-laqgħa l-erba' fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali. Bernard Grech kompla jattakka lill-Gvern Laburista fid-diskors partiġjan tiegħu fil-Parlament u qal li dan il-Gvern mhuwiex denju li jmexxi lil Malta. Li ma ħaqkomx tkunu denji ta' tmexxija ta' dan il-pajjiż.